Illum kienet ġurnata franka l-bosta u għalhekk irħewla lejn postijiet differenti. Festa pubblika Heritage Malta reġgħet fetħet il-bibien mingħajr ħlas għal numru kbir ta' siti storiċi, dan bħala parti mill-ġimgħa dedikata għas-servizz pubbliku. Dan l-istazzjon żar Ardalam dak is-sit li tfa' dawl fuq il-preistorja ta' dan il-wiċċ tal-art li ra diversi ġrajiet importanti. Ma rajniex biss turisti li forsi huma fost l-aktar li jżuru dawn is-siti, imma anki familji Maltin. Il-koll ħatfu l-opportunità minn din l-inizjattiva tajba. Għadna kif ġej minn Roma minn Villa, Rabat. U issa ġejna hawnhekk u mbagħad forsi ninżlu l-Birgu nduru xi postijiet hemmhekk ukoll. Għall-edukazzjoni ta' tfal huwa xi ħaġa ta' interess kbir għax mhux oġġett jaraw biss fil-kodba. Imma il-fatt li din jesperjenzawh u din jaraw bajnihom u differenti milli jaraw xi ħaġa printed u tgħallimhom ukoll japprezzaw il-wirt nazzjonali tagħna u kemm huwa importanti li mhux meta nsifru morru naraw ta' pajjiżi oħra u ta' pajjiżna ma narawhomx. Ma naqas ukoll inkellmu l dawk li jinsabu fuq l-adba li jirtornaw fuq il-bankiet tal-iskola. Issaħħru jaraw il-fossili ta' speċi ta' annimali slavaġ li llum nassoċjawhom biss mal-kontinent ta' taħtna. Jiġifieri dak Afrikan. The bones. The teeth. And the body parts. Il-ġimgħa s-servizz pubbliku fiha diversi attivitajiet li tisiru bilan li jarfu lil pubbliku bix-xogħol li jsir f'diversi dipartimenti u entitajiet tal-gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.